كم الدربة كنت نħoss وċċu l-ġani؟ L-istramberija jie li kien juġani bis naħa wahda. Taħmel differenza jekkux naħa wahda jużewċ naħat? Iva, jekk l-ġieħ ikun fuq naħa wahda, s-soltu jissinifika ċertu tip ta' kondizzjonijiet. Jekk użewċ naħat ifisser li hemm kaġun mod ieħor. Fuq naħa wahda s-soltu jkunu pereżempju xi tip ta' infjammazzjoni jew irritazzjoni fin-nerv. Allura naraw fil-triġeb neuralġa, cluster headaches, jista' jkun sinjal ta' tip ta' uġieħ qawwi fil-wiċċ, uġieħ ta' ras bħall-glaukoma. Ġi dawn huma kollha affarijiet li s-soltu jagħtu fuq naħa wahda biss. Meta jkun fuq żewġ naħat tal-wiċċ, ikun jew uġieħ fil-ġok, fit-TM joint, jew ħafna drabi sinusitis jew tension type headache. Meta wieħed ikollu uġieħ fil-wiċċ, dan jista' jkun kawżat minn diversi fatturi. Biex jiġi identifikat eżaġġ qed iwassal għal dan l-uġieħ, hemm bżonn li jsir eżami mediku dettaljat, kif ukoll li tkun magħrufa l-istorja medika tal-persuna. Ħafna drabi dan l-uġieħ ikun xi ħaġa li jgħaddi malajr bi trattamenti sempliċi, però jekk l-uġieħ jippersisti jew inkella jekk jitfaċċa ta' spiss, importanti li dan l-uġieħ ma jkunx injorat. L-aktar dijanjosi komuni ħafna drabi tkun marbuta mas-sinusis, però wieħed m'għandux jaqbad u jaqta' linja. Iva, l-ewwel waħda jrid ikun lest biex jgħid it-tabib jekkux naħa waħda jew tnejn, ġifieri l-lateralità. Mbagħad kif jiġi l-uġieħ, ġifieri l-uġieħ jiġi fuq f'salt jew huwa uġieħ kontinwu, jista' jkun spażmu. Jekk hu assoċjat ma' triggers oħrajn, pereżempju meta jiekol, meta jixrob, meta xi ħaġa sħuna jew xi ħaġa kiesħa, dawn huma parti jew forsi tip ta' ikel, dawn huma affarijiet li kull wieħed ikun lest li jrispondi lit-tabib. It-testit li jagħmel it-tabib is-soltu skont fejn jaħseb li jkun ġej l-uġieħ, jew jista' jkun forsi hemm bżonn jirreferih, allura jekk jaħseb li huwa xi neuralġa, allura hemm bżonn forsi jirreferih għand neurologu li jagħmel testijiet tan-nerv. Jekk hu ġieħ mis-sinuses, allura l-ENT ħajjeżamina sinuses u forsi juhu rittratta sinuses. Jekk hu ġej mill-wiċċ, allura imur għand dentist u forsi joħodlu x-ray ta' snin biex jellimina xi patoloġija fis-snin. L-istruttura tal-wiċċ hija struttura dettaljata u komplikata. U fil-fatt l-uġieħ jista' jkun ġej u jista' jolqod partijiet differenti tal-wiċċ. Ċertu uġieħ jaffettwa l-parti tal-imnieħer. Ieħor jista' jkun ġej mill-widnejn. Fil-waqt li anke problemi fil-ħanek u fis-snien jistgħu jwasslu għal uġieħ mal-wiċċ. Anke kundizzjonijiet marbuta mal-għajnejn bħal glaukoma jistgħu jwasslu biex ikun hemm uġieħ fil-wiċċ. Saħansitra infezzjonijiet fil-griżem jistgħu jkunu kawża ta' uġieħ. L-iktar kondizzjonijiet komuni huma jew problemi fis-snien ikollok pereżempju xi dental abscess, jew problemi fis-sinuses fejn ikollok blockage u infezzjoni fis-sinuses, jew jista' jkun ukoll uġieħ jew fil-ġok, jew tip ta' uġieħ ta' tension type headache li jista' jtik uġieħ fil-wiċċ ukoll. Dawk huma l-iktar komuni. Ftit iktar serji jkunu uġieħ li jkunu iktar persistenti u iktar kifra bħal trigeminal neuralgia u cluster headaches li huma iktar serji bħala qawwa. Imma fl-aħħar għandna żewġ tipi ta' uġieħ fil-wiċċ li huma serjissimi. Wieħed minnhom huwa l-glaukoma u t-tieni wieħed huwa temporal arteritis. Issa dawn it-tnejn huma serji ħafna għax jista' jwasslu biex jekk ma jirrikovrix għand l-ispeċjalista immedjatament jista' jitlef il-vista. Allura dawn huma żewġ kondizzjonijiet għalhekk dejjem serjissimi u dejjem ngħidu jekk għandek uġieħ ta' ras b'nuqqas ta' vista trid tirrikovri mal-ewwel l-emerġenza. Biex dan l-uġieħ ikun ikkontrollat u meħtieġ li l-ewwel issir dijanjosi kif suppost. Huwa wara dan li wieħed ikun jista' mbagħad jiddeċiedi x'tip ta' kura għandha tingħata. F'ċertu każijiet jista' jkun li l-persuna tkun riferita għand speċjalista. Jekk l-uġieħ ikun kawżat minn problemi fl-istruttura tal-ħanek, il-persuna tiġi nvistata minn dentist. Jekk il-problema tkun ġejja minn nervituri, allura wieħed jiġi nvistat minn neurologu. Se nagħlqu issa bi ftit pariri dwar x'wieħed għandu jagħmel biex itaffi xi ftit l-iskumdità tal-uġieħ. Iva, semmejna diġa li l-iktar tip ta' uġieħ fil-wiċċ komuni huwa affarijiet li għandhom xi qasmu mal-sinuses jew mat-tension type headache. Jiġifieri għas-sinuses importanti tindif tal-imnieħer nistgħu nużaw saline sprays,
nevitaw kemm nistgħu trabijiet, jiġifieri t-trab ovvjament jista' jżidilna l-mart fis-sinuses u anke l-fatt li noqogħdu ħafna żmien twil taħt arja kondizzjonata li jirita l-imnieħer u jista' jawassal għall-uġieħ. Alla fit l-oħra, pereżempju kaġun ta' f'snin. Importanti innatfu snina, so immorru għand id-dentist regolari, jista' jkun hemm tensjoni fil-muskoli tal-għon u tas-snin li jista' jwassal kemm attention type headache kif ukoll għal TM joint dysfunction. Allora tip ta' eżerċizzju regolari, stretching tal-għon, breathing exercises, anke llum affarijiet bħal yoga u pilates. Dawn huma affarijiet kollha nista' ndaħlu f'ħajjitna biex innaqsu dak it-tensjoni fil-muskulatura tal-għon u tal-wiċċ u tar-ras li mbagħad jikkaġunaw dat-tip ta' uġieħ kroniku u ovvjament jagħtina ħafna skumdità.